F'Settembru li ġej l-istudenti tal-ewwel u t-tielet sena tas-sekondarja tal-Kulleġġ San George Preka l-Bla tal-Bajda se jidħlu f'klassijiet rinnovati kompletament. Iżda l-bidla estetika tal-iskola mhijiex l-unika bidla li se jaraw l-istudenti u l-għalliema, hekk kif il-Kulleġġ San George Preka se jingħaqad mal-katina ta' skejjel koedukattivi. B'hekk 11 klassi tal-ewwel sena se jkunu magħmula minn studenti subin u bniet. Min barra l-bżonn ta' ristrutturar sabiex l-iskola tkun adattata l waħda koedukattiva, il-manutenzjoni kbira li qed issir kienet meħtieġa minħabba l-istat ta' telqa tal-ambjent tal-iskola. Ambjent li fi kliem is-Sur Mast kien qed iħasseb lill-ġenituri għaliex ma kienx wieħed ideali għall-għalliema u għat-tfal. Din il-manutenzjoni saret b'investiment ta' 160,000 euro. Bażikament hemm blokka sħiħa li qed tiġi rinnovata kompletament, sar se qed jinbidel fil-fatt diġà nbidel il-madum, sar il-kissi mill-ġdid tal-ħitan kollha kemm fil-klassijiet kemm fil-kurituri u t-tibjiet tagħhom. Se jinbidel ukoll l-amara, id-desks kemm tat-teachers kemm tal-istudenti u s-siġġijiet, kif ukoll il-bibien ta' ġewwa, ġifieri hemmhekk ħajjaraw bidla enormi fl-aspett fiżiku. Iżda klassijiet l-oħra ma kinux abbandonati hekk kif sar xogħol ta' manutenzjoni f'kważi kull klassi u kif ukoll fil-laboratorji tax-xjenza. Sar ukoll xogħol fuq l-aspett ta' sigurtà kif ġew installati aktar kameras ta' CCTV li kważi jkopru l-kurituri tal-iskola kollha. Dan il-monitoraġġ mistenni jservi ta' deterrent għall-vandaliżmu u kif ukoll għall-bullying. Apparti hekk se tiġi installata grada prinċipali ġdida li taħdem l-elettriku sabiex din ma tibqax miftuħa tul il-ġurnata tal-iskola. L-iskola San George Preka għandha popolazzjoni ta' 680 student li jqogħdu fl-akwati tal-Belt Valletta, il-Furjana, il-Ħamrun, il-Pjetà, il-Marsa u Raħal Ġdid.